Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista jinkludi għad kbir ta' miżuri maħsuba biex il-familji jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. Dak miksub fl-4 snin li għaddew rid ikun imsaħħaħ fil-5 snin li ġejjin u għal dan il-għan il-Partit Laburista qiegħed numru ta' miżuri favur il-familja. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif il-prijoritajiet li jnebħu dan il-programm jibqgħu ix-xogħol u l-edukazzjoni. Waħda mill-prijoritajiet ewlenin huwa li fejn hemm persuni li jistgħu jaħdmu ngħinuhom joħorġu jaħdmu għax l-edukazzjoni u x-xogħol huma tnejn mill-aqwa għodda kontra l-emarġinazzjoni favur il-mobilità soċjali u kontra it-tneħħija tal-faqar. Fil-konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru l-kandidati Silvio Parnis u Rosjen Kutajjar kien spjegat kif l4 snin li għaddew tnaqsu l-piżijiet minn fuq il-familji billi roħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, naqqas it-taxxi u anke daħħal benefiċċji ġodda bħalma huma child care b'xejn. Il-kandidat tal-Partit Laburista Rosjen Kutajjar spjegat kif riżultat ta' dan il-familji qed iħossuhom aħjar. 82% tal-familji jinsabu aħjar u dan ma ġiex b'kombinazzjoni ma b'riżultat ta' ħafna ħidma sfiqa minn dan il-gvern. Kien spjegat kif familja b'ġenituri b'żewġ titfal li tnejn jaħdmu se jifrankaw spejjeż fuq transport, eżamijiet, żieda fiċ-Children's Allowance kif ukoll li se jirċievu rifużjoni tat-taxxa. Proposti li se jissarfu f'żieda ta' 2050 euro fis-sena jew 39 euro fil-ġimgħa. Gvern ġdid Laburista ser ineħħi għal kollox it-taxxa minn fuq donazzjonijiet ta' djar residenzjali li ġenituri jagħmlu lil uliedhom. Ser jestendi wkoll il-benefiċċji li ta' fil-leġislatura li għaddiet lil first time buyers għal dawk il-familji li jridu jbidlu l-proprjetà tagħhom. Bekk il-familja tifranka sa 5,250 euro. Gvern Laburista jkun impenjat li jindirizzaw koll il-kopji li jsibu diffikultà jixtru proprjetà, dan billi jingħataw garanziji fuq min isib diffikultà jfaddal id-depożitu inizjali. Kien spjegat kif bħalma għamel fil-leġislatura li għaddiet, Gvern Laburista impenjat li jkompli jwettaq miżuri family friendly. Dan billi jkompli jsaħħaħ is-servizz ta' child care permezz ta' ħinijiet itwal, aktar postijiet u anke billi jkun irfinat ħalli ma jippenalizzax lil ġenituri f'każijiet ġenwini ta' mart. Gvern ieħor ta' Joseph Muscat ser jagħti għajnuna ta' 10,000 euro lil ġenituri li adottaw kif ukoll rebate tal spejjeż fuq vjaġġar. Għajnuna oħra lil ġenituri hija dik li kulhom ser tirċievi child bonus ta' 300 euro flimkien ma' baby starter kit għall-ewwel tarbija tagħha. Gvern ġdid se joffri transport b'xejn għat-tfal u l-istudenti kollha u lil ġenituri ta' studenti għawċin jagħtihom tnaqqis fit-taxxa sa' 5,000 euro għal spejjeż ta' transport u kera. Familji fejn il-ġenituri jfadlu sa 2,000 euro f'pensjoni ser igawdu minn tax credit sa 300 euro kull wieħed. Familja se tkun tista' tfaddal fis-sem l-ulied sa massimu ta' 2,000 euro b'tax credit ta' 300 euro. Il-Prim Ministru sostna li Gvern Laburista se jaħseb f'kulħadd riflessjoni tal-prinċipji li jħaddan dan il-partit. Policies tagħna huma immirati, mhumiex policies li qegħdin hemmhekk sempliċement to please people. Ġifri, għax jkun hemm demand ngħidu iva. Is-supply ta' flus fil-pajjiż u ta' flus li għandu l-gvern hija limitata. Kwalunkwe proposta ngħidu ħadd itħallas mit-taxxi tan-nies, ħadd itħallas mill-income tax, ħadd itħallas mill-VAT, ħadd itħallas minn taxxi oħra. U allura ma nistgħux inkunu kif naqbad ngħid nofqu flus in-nies jisu ma ġara xejn sempliċement biex inkunu li jew nidru popolari lejlet l-elezzjoni. Se jkompli jaħseb f'kulħadd fost l-oħrajn billi l-bonus għall-għoli tal-ħajja jibda jitħallas sħiħ inkluż lil dawk li saru pensjonanti wara s-sena 2008. Se jsiru wkoll titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema fil-Community Work Scheme billi tiżdied ir-rata tal-ħlas tagħhom b'200 euro fix-xahar. Il-problemi tal-ħaddiema fil-Libja ma jnatawx il-ġemp, iżda Gvern Laburista se jimpenja ruħu li jemenda l-liġi sabiex dawk il-ħaddiema Maltin li jaħdmu l-Libja u li llum irtiraw jingħataw iċ-ċans li jirregolarizzaw is-sitwazzjoni tal-bolol u bekk itejbu wkoll il-pensjoni tagħhom. Dawn u diversi miżuri oħra kienu deskritti mill-kandidat tal-Partit Laburista Silvio Parnis bħala nifs ieħor għall-familji. Qegħdin nagħtu kif ġatajna nifs ġdid lill-familji tagħna biex verament dan il-pajjiż ikompli miexi l qudiem.